Eżis ħbieb, merħba għal darb'oħra mir-Rescue Center tagħna. Ħafna minnkom qegħdin jistaqsuna il-proġetti tiegħek jogħġbuni ħafna u nixtieq nitgħallem iktar. Ovvjament aħna nkun qegħdin nagħmlu iktar episodji bħal dawn biex intom kemm jista' jkun tkunu tafu minn fejn għandkom tibdew kif għandkom iktar titgħallmu tekniċi ġodda. U għal daqstant iddeċidejna li millum ħankunu qegħdin nibdew il-bażiku. Mela, l-ewwel ħaġa x'irridu nagħmlu qabel ma nibdew nisbaw, x'irridu wkoll nużaw prodotti li jistgħu jgħinuna biex jiffaċilitaw iktar ix-xogħol li ħanagħmlu ħankun qed nurikom ukoll kif u x'fatta tistgħu tagħmlu dan ix-xogħol. Mela, ħanibdew l-ewwel proċess. Mela, hawnhekk jiena għandi din l-injama li hija hawnhekk. U ħanuża din l-injama bħala eżempju daqs li kieku kienet biba ta' kċina, faċċata ta' amara, kexxun, kwalunkwe oġġett li intom biħsiebkom tirridekoraw biex jiġi jaqbel mal-istil ġdid li intom tixtiequ toħolqu ġod-dar tagħkom. U minn hawnhekk hawnhekk għandna din l-injama. Mela, l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hija li nnatfuha. U meta nnatfuha sew huwa importanti ħafna għaliex speċjalment jekk tkun biċċa amara antika din l-amara jkollha ċertu tħaħen, ċertu użu ta' prodotti li forsi kienu jintużaw anke fil-passat u dawk ikunu nxtorbu kollha mill-injama. Issa, jekk ma nnatfuhiex sew, ħajkollna problema eventualment il-qudiem li meta nisbaw joħorġu dbabar fuq iż-żeba. Allura l-aħjar mod huwa li nnatfuha jew bix-sugar soap jiena nuża. Ix-sugar soap dan huwa concentrated tħaltu mal-ilma tuża tapp jew tnejn ma' kwart ta' barmil ilma u mbagħad tnaddaf. U f'dal każ jiena għandi kollox preparat u ħanati mesħa fuq l-injam biex kemm jista' jkun innaddaf. Issa, għalfejn innaddaf qabel u mhux wara li nixkartla jekk ikolli bżonn. Mela, naddaf qabel għal raġuni li jekk inti ħadd tixkartla l-ewwel, inti u tixkartla tkun qed timbotta iktar trab u kimika ġol-injama. Allura li ħajjiġri xorta ma nkunux qegħdin innatfu kif suppost. Ġri l-ewwel irridu nnatfu u mbagħad kif tinxef, f'dak każ mhux ma tantx ħanħalliha tinxef wisq jiena, imma ħanurikom kif tagħmel. Nuża sandpaper, is-sandpaper tiegħi il-grit hija tal-400 tistgħu tużaw minn 200 il fuq anke hawn min juża anke tal-150 jekk l-amara ikollha ċertu layer ta' verniċ jew tal-ostru u fiha jkun hemm il-grif. Allura tista' tuża xkatlatur, sandpaper tal-150 hemm min juża anke għodda mhux biss bl-idej imma anke bil-makkinarju biex iħaffef ftit iktar ġieli nuża jiena speċjalment meta nkun qed naħdem hawnhekk. U dak il-mod jiena nkun qed inneħħi dak l-eċċess kif qegħdin taraw hawnhekk. Biex kemm jista' jkun jiena issa qed innaddaf u nneħħi fejn kien hemm imkaħħal. Issa, jekk taħsbu li l-amara tagħkom għandha bżonn xi stokk importanti li tuha qabel. Ovvjament għax hekk tistokkjaw wara li tkunu żbajtu tkunu tridu terġgħu tirtukkjaw. Jiena fil-każ tiegħi ġieli naqbad u nagħmel qabel ma nistokkja nagħti passata żeba biex inkun naf eżatt fejn irrid nistokkja. Meta tagħti l-kulur joħorġu iktar
id-difetti ta' fejn inti trid tistokja. Allura, nagħti l-ewwel passata tinxef, nistokja kemm jista' jkun bil-kulur viċin taż-żeba biex mbagħad jinxef sew, nixkatla ħafif kif jinxef l-istokk u mbagħad inkompli biż-żeba tiegħi. Mela, hawnhekk għandna din l-injama kif tinxef hija lesta għaż-żeba. Issa, x'irridu nagħmlu? Bażikament irridu nażlu l-kwalità taż-żeba li rridu nixfu. U l-żeba li rridu nużaw biex ovvjament meta tinxef tkun lesta biex nużaw l-amara. Mela, hawn ħafna kwalitajiet ta' żeba fis-suq u importanti ħafna li nużaw iż-żeba li tagħmlilna kuntenti. Mela, iż-żeba li nuża jiena hija chalk paint, imma wkoll mineral paint. Xi jfisser dan? Ifisser li mhijiex biss ibbażata fuq il-ġibs minħabba raġuni li il-ġibs iħalli ħafna marki u jkun hemm it-tendenza wkoll li inti trid tagħti il-primer qabel l-undercoat u fl-aħħar mbagħad tkun trid tissilja. Issa jiena l-prodotti li nuża jiena nsibhom faċli għax huma self priming u self sealing. Ġifieri kull ma jkolli bżonn jiena huwa l-kulur li nażel u nsibu kondu għax jifrankalli ħafna ħin. Issa it-tieni għażla hija bejn il-pniezel. X'ħan nużaw? Pinsel tont jew pinsel ċatt. Din hija għażla li hija preferenza personali. Jiena personali nippreferi dawn li huma ovali għax jgħinuni ħafna biex immexxi ż-żeba u nagħmel iż-żeba fina kemm jista' jkun. U fil-fatt jekk tinnotaw bejn iż-żewġ tip-pniezel l-ovali għandu ħafna iktar xar milli għandu ċatt. Allura meta jien ħaniġbor iż-żeba mill-pinsel mill-bott bil-pinsel ovvjament ħankun qed intella ħafna iktar milli qed intella biċ-ċatt u nkun nista' immexxi iktar. Fil-fatt ħanurikom issa id-differenza bejn it-tnejn. Hawnhekk ġbart iż-żeba u b'naqra żeba li ġbart jiena mill-bott irnexxieli nagħmel nofs l-injama. Allura mexxejt kemm stajt u rnexxieli nagħmel nofsu. Issa, il-pniesel li huma oval jgħinu ħafna biex aħna natfu il-kantunieri kif ħafna drabi iż-żeba tinġabar fil-kantuniera tal-injama hawnhekk u li nsewwa ma nagħtux kasa għax tkun xi ħaġa vera faċli li ninsew għax aħna nkun qegħdin nħarsu lejn il-qudiem. Allura b'dawn il-pniesel kemm inti tiġbor iż-żeba tal-ġnub u għandek il-faċċata lesta. Issa jekk nużaw il-pinsel ċatt mela tellajna iż-żeba ġbarna kważi l-istess ammont ta' żeba li għamilna fuq l-ovali. Imma jekk qed tinnutaw ma tantx għattinna. Allura fil-każ tiegħi jiena nippreferi l-ovali. Għal dawk li jippreferu ċatt ma jimpurtax jista' jkun li l-ħin ikun naqra itwal. Allura tkunu iktar metikolużi biex taraw li x-xogħol jiġi kemm jista' jkun irfinut, allura tużaw iċ-ċatt għax ikolkom forsi ftit iktar kontroll fuq dak li qegħdin taraw. Issa fil-fatt hawnhekk għandna l-injama bl-ewwel passata lesta. Jien qed nuża dan ir-roża xi r-roża huwa wieħed mill-kuluri favoriti tiegħi. Issa kif inhi inħalluha tinxef u intuha it-tieni passata. Ħafna drabi daw il-kuluri jieħdu bejn 2 u 3 passati ħfief
Fil-fatt, l-ewwel passata tkun l-iktar passata diffiċli. Għaliex tkun trid tagħti kemm jista' jkun kullimkien imma mbagħad it-tieni passata ħatkun żeba' fuq żeba'. Allura tmexxi ħafna iktar. Meta l-kulur ikun iktar ċar jew iktar skur bej abjad u iswed, jista' jkun li jkollkom bżonn tagħtu xi passata jew tnejn ekstra minħabba l-pigmentation. U anka jekk pereżempju għandkom biċċa mara tal-kewba skura, meta tiġu biex tisbgħuha bl-abjad ħajdilkom ftit iktar passati. Mela, hawnhekk għandna it-tieni passata lesta, ħallejniha tinxef u mbagħad tajniha t-tieni waħda. Fil-fatt b'żewġ passati għalqet, imma jiena ħantiha t-tielet waħda biex inkun ċert li l-qatt kullimkien. U kif ħataraw issa meta tkun qed tagħti żeba' fuq żeba' din timxi ħafna iktar milli tkun diretta fuq linja. Allura x-xogħol jiġina eħfef u ma jkunniex problema biex nirfinaw iktar. Ovvjament, meta nkun qegħdin nagħmlu żeba' fuq żeba' nkunu qegħdin naraw fejn ma nkunux il-qatna sew. Allura b'dak il-mod jirnexxina wkoll immexxu kollox. Kif nixtiequ aħna u ż-żeba' tagħlaq kif ovvjament nippreferuha aħna. U hawnhekk b'daqqa ta' pinsel jiena tajta t-tielet passata. Issa din tistgħu timmaġinawha tkun biba ta' kċina f'temp ta' nofsinhar tistgħu tagħmlu kemm għal ħalaq bibien u kxaxen ta' kċina dawn iż-żewġ passati. Issa din ħanħalluha tinxef u mbagħad naslu biex nagħlqu din ir-rokna tagħna għallum ir-Rescue Center. Tajjeb ukoll infakkarkom li meta tużaw il-pinsel kif tużawh anka bej passata oħra taħsluh bis-sapun tal-platti u l-ilma kif diġà għamiltina. X'inkella jaqdilkom jiġrilkom bħalmandi hawnhekk jiġi tberfil fit-tarf, dan nistgħu nneħħuh u l-pinsel nibqgħu nużawh għal proġetti li jmiss. Mela, kemm infakkarkom għandna bżonn sugar soap biex innatfu, għandna bżonn nixkatlaw, nagħtu 2 jew 3 passati bil-kulur li aħna nixtiequ u mbagħad inħalluha tinxef. Allum daqshekk sakemm nerġgħu niltaqgħu id-darba li jmiss saħħiet.